Minn barra f'Buġibba u Marsa Skala, il-Karnival tas-Sajf ta' din is-sena se jkun qed isir ukoll f'Birzebbuġa. Dan tħabbar il-ħamis filgħodu waqt it-tnedija tal-istess avveniment li se jsir bejn it-23 u l-25 ta' Awwissu. Kien spjegat kif Birzebbuġa se jkun hemm parata mat-toroq b'varjetà ta' karrijiet dekorattivi akkumpanjati minn gruppi ta' żeffiena. Jason Busuttil, id-direttur artistiku tal-Karnival, qal li biż-żieda fil-lokalità se jwassal biex il-Karnival tas-Sajf ikun wieħed iktar spettakolari. Reġa wasal il-Karnival tas-Sajf din is-sena ħafna ikbar minn qatt qabel għaliex ħajkun fi 3 lokalitajiet, il-lokalità ta' Birzebbuġa. Ħanibdew San Pawl inkomplu Birzebbuġa u nagħlqu Marsa Skala. Ovvjament parteċipazzjonijiet ta' karrijiet, sħin, briju, spettaklu, ġifieri din is-sena mit-23 sal-25 letteralment il-Karnival tas-Sajf. Il-Karnival tas-Sajf se jibda f'Buġibba il-ġimgħa 23 ta' Awwissu filgħaxija bil-Grand Defile li jibda minn dawret il-Gżejjer. Id-defile tas-Sibt se jibda minn fejn il-Lokanda Santana u jimxi lejn il-promenett ta' Buġibba bil-qofol jintlaħaq fil-pjazza ta' Buġibba. Fil-jum tas-Sibt ukoll il-Karnival tas-Sajf se jkun f'Birzebbuġa bil-parata tibda mill-venda tal-linja u timxi max-xatt tal-Bajja Sabiħa. Biex imbagħad il-ħadd l-attività ssir f'Marsa Skala fejn l-isfilata li se jkollha s-sem tal-Banda Sant'Anna se titlaq miż-żonqor u timxi lejn iċ-ċentru ta' Marsa Skala. Organizzat b'kollaborazzjoni ma' diversi kunsilli lokali, il-parati tal-Karnival tas-Sajf huma ikkaratterizzati minn 13 karru, wieħed minnhom ġej minn Għawdex u 5 skejjel ta' sfin. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici stqar li avvenimenti bħal Karnival tas-Sajf jgħinu biex il-kalendarju kulturali lokali ikun imsaħħaħ matul ix-xhur sajfin. Il-Ministru tkellem dwar kif l-għażla ta' Birzebbuġa hi impenn biex anke f'dan il-lokal ikun hemm attivitajiet kulturali bħal mallum hemm f'bosta bliet urħula madwar il-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.